L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta mistenni jara żieda ta' kważi 700,000 passiġġier fuq is-sena li għaddiet u sal-aħħar tas-sena se jkunu għaddew rekord ta' 6.7 miljun passiġġier. F'konferenza tal-aħbarijiet li matul ġew ippreżentati r-riżultati tal-ewwel siċċur tas-sena, ingħad li matul dan il-perjodu għaddew mill-ajruport 400,000 passiġġier aktar, jiġifieri żieda fit-traffiku ta' 16%. B'ħafna aktar ħidma, it-tmexxija tal-ajruport qed tistma li din is-sena se jkollha dħul ta' madwar 90 miljun euro u qlieħ ta' 29 miljun euro. Miċ-ċifri tal-ajruport jirriżulta li Ryanair baqgħet l-aktar linja tal-ajru li ġġor passiġġieri lejn Malta b'żieda ta' 13% waqt li l-Air Malta kellha żieda ta' 22%. Il-kap eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta Ellen Borch spjega li l-indikazzjoni juru li l-2018 se tkun it-tmien sena konsekuttiva ta' sieda fit-traffiku tal-passiġġieri. L-ewwel settur xhur ta' dis-sena kbirna b'iktar minn 400,000 passiġġier, tkabbir ta' 16% fuq is-sena ta' qabel. Ħabbarna wkoll il-forecast ġdid tagħna għal din is-sena fejn nkunu qed nilħqu 6.7 kważi 6.8 miljun passiġġier tkabbir 13% fuq is-sena ta' qabel. Ovvjament jekk tara perspettiva fuq snin li għaddew l-Aeroport ta' Malta tikber ferm anke komparat ma' airport simili tagħna. Il-kap eżekuttiv ħabbar ukoll li dal-waqt se jingħata bidu għall-iżvilupp ta' żona ta' parkeċċa għall-ajruplani li se tilqa' għad-domanda li qed tikber ta' linji tal-ajru kummerċjali li jkunu jixtiequ jibdew jew iżidu l-operazzjonijiet tagħhom lejn Malta. Dan flimkien mal-bini ta' car park ġdid b'diversi solari. Din is-sena ħankunu qegħdin nibdew f'Ottubru l-bini ta' Malta Story Car Park fil-campus tal-airport. Ħankunu qegħdin nakkomodaw madwar 900 karozza extra fil-campus tal-airport. Nkunu qegħdin naħdmu wkoll fuq area biex nkomplu nkabru l-aircraft parking capacity tagħna. Fil-fatt bl-għunu tal-Gvernu tal-Ministru tat-Turizmu ingħatajna air under management ta' 46,000 metru kwadru. Iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija għat-Turizmu Gavin Gulija esprima s-sodisfazzjon tiegħu bir-riżultati miksuba sa' issa fil-waqt li żied jgħid li se jkomplu jaħdmu eat feet mal-ajruport sabiex jimplementaw il-politika tal-Gvern immirata li tkompli tiddiversifika t-turizmu f'Malta.